Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-ħaddiem għandu jkun fiċ-ċentru tal-pjanijiet ekonomiċi ta' kwalunkwe gvern. Dan il-ħsieb f'moħħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed iżur diversi kumpaniji bitħejja ċelebrazzjoni ta' jum il-ħaddiem. It-tnejn Bernard Grech żar il-faċilitajiet ta' Siemens Farsin Xisq fejn intlaqgħu dawar miċ-ċermen tal-kumpanija Louis Farrugia. Inkomplu namlu enfasi fuq il-ħtieġa tal-ħaddiem illi huwa parti integrali minn kull intrapriża minn kull post tax-xogħol. Bernard Grech qal li mal-ħaddiema kollha li ltaqa' magħhom fis-sezzjonijiet differenti tal-kumpanija seta' japprezzaw koll avvanz li sar fit-teknoloġija daqskemm id-dedikazzjoni tagħhom fix-xogħol li għamlu b'tant gburija. U qal li matul din il-ġimgħa partikolari u importanti li wieħed japprezza kemm il-ħaddiem u ħolqa importanti ħafna f'kull entità kummerċjali. Huwa tajjeb li jkollok l-investitur l-imprenditur li jkollu l-kuraġġ jieħu r-riskju anke jinvesti bil-viżjoni li jkollu għaliex huwa jmexxi l qudiem l-intrapriża ma wkoll lill-pajjiż, perché huwa importanti wkoll l-istess imprenditur anke japprezza l-ħaddiem tiegħu u anke l-ħaddiem li jkun qed jaħdem għal rasu jkompli jitħarreġ, jkompli jissaħħaħ għaliex huwa parti essenzjali mill-ekonomija ta' pajjiżna, mis-soċjetà wkoll Maltija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar ukoll il-viżjoni tal-imprendituri Maltin li ħarsu l-qudiem u jtejbu l-operat tagħhom. Għalli grazzi għal din il-viżjoni il-kumpanija Farsins komplet tikber sena wara l-oħra. Minnaħa tiegħu Louis Farrugia qal li l-kumpanija rat li tibqa' dejja mingħajr skossi minkejja l-isfidi li ffaċċjat kawża tal-pandemija. Dwar dan Bernard Grech qal li hu importanti li l-imprenditur japprezza lil ħaddiema tiegħu u dan hu importanti li jibqa' jsir b'apprezzament lejn kull ħaddiem li m'għandu qatt ikun użat u mormi. Matul iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat fost l-oħrajn mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Iżvilupp Ekonomiku u l-Industrija Kristi De Bono kif ukoll mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Ivan Castillo u David Paceros.